Il-mozzjoni tal-Oppożizzjoni dwar il-ġustizzja u l-intern ser tibda tiġi diskussa mill-Parlament fit-23 ta' Mejju, waqt li vot fuqha jittieħed fit-30 ta' Mejju. One News kellem ma' numru ta' attivisti nazzjonalisti dwar dan. Taqbel li il-Prim Ministru għandu jkeċċi lil Karmel Sud Bonnici minn Ministru? Żgur li le. Għaliex? Ikeċċih meta aħna għaddejjin tajjeb ħafna. Nismannix lilu hi. Is-Salvatur ta' Malta. U taħseb li hemm xi ministri li għandhom jirriżenjaw? L-ebda wieħed dak kollu komplotti tagħkom biex minna għalihom timminaw il-gvern. Keċċih le, m'għandux għalfejn. Hemm xi ħadd mill-ministri li għandhom jirriżenjaw bħalissa? Le, m'hemmx għalfejn. Minnu l-aqwa ministru? Minnu laqgħu Ministru? Kollha tajbin. Kollha tajbin il-Ministri tagħna. Le, laqqas qatt. Ma taħsibx li għandu jkeċċih il-Karmel Sud Bonnici? Ma nafx x'inhu ma taqgħax. No comment. Le, ma naħsibx. Taħseb li bħalissa hemm xi ministru li għandu jirriżenja? Laqqas. Min huwa l-aqwa ministru fl-opinjoni tiegħek? Għalija kollha jagħmlu xogħolhom tajjeb.